L-arti tista' tkun strument b'saħħtu biex in-nies jifhmu aktar it-tibdil fil-klima u l-effetti tagħha fuq darna, id-dinja. Sandro De Bono, membru fil-Kumitat Xjentifiku Internazzjonali fil-Mużew Anchorage fl-Alaska, spjega kif diversi mużewijiet madwar id-dinja qed jużaw mezzi artistiċi differenti biex jikkomunikaw din l-isfida li qed taffaċċja l-umanità. Qed tintuża mod konsistenti minn mużewijiet differenti, għandek il-Climate Museum ġo New York, pereżempju, illi juża l-arti biex jikkomunika l-istatistika, illi ħafna nies meta tihom statistika ma jifhmuhiex, mentri permezz tal-arti tista' tinftiem ħafna aħjar. Dr. De Bono huwa l-uniku membru mill-Mediterran fil-Kumitat Xjentifiku Internazzjonali fil-Mużew Anchorage li jiddeskrivi lilu nnifsu bħala mużew għan-nies, għall-pjaneta u għall-umanità. Jien nitkellem mill-lenti ta' Malta u tal-Mediterran u hemm ħafna interess ukoll x'qed jiġri Malta fejn jidħol il-kambjamenti fil-klima u aspetti oħra kemm biex ngħidu kulturali u anke xjentifiċi. Il-kuntatt ta' Dr. De Bono ma' dan il-mużew nibet fi żmien il-pandemija tal-Covid meta kien ħasem f'konferenza li kienet organizzata mill-mużew. Ftit tal-ġimgħat ilu żar l-Alaska fejn kellu l-opportunità li jara bajnejh l-isfidi reali tat-tibdil fil-klima f'dan l-istat Amerikan. Għandek komunitajiet li qed jintalbu biex jiċċaqalqu 200-300 metru għaliex il-livell tal-baħar huwa biex ngħidu hekk tiela qiegħed jiżdied. Għandek ukoll biex ngħidu glaciers illi m'għadhomx hemm. Meta kienu tfal n-nies li llum jaħdmu ġol mużew, id-direttur u l-istaff tagħha kienu 4-5 solari għoljin, ġifieri hija realtà li qed jgħixuha li aħna qed inħossu s-sintomi tagħha ġol Mediterran. Dr. De Bono rrimarka li wasal iż-żmien li f'Malta wkoll nibdew inħarsu lejn l-arti bħala mezz ta' edukazzjoni dwar kwistjonijiet bħal majja, it-tibdil fil-klima.